Iktar ma jkollna informazzjoni fuq din l-università li qed tiġi proposta, iktar aħna nkun nistgħu nagħtu reazzjoni u jkun sabiħ jekk niġu konsultati iktar fuq dan. Disappuntati bil-fatt li l-impact assessment ħajsir wara li jiffirmaw il-karti, ġifieri dan ħajkun ta' xejn bil-Malti. U dik hija xi ħaġa li tinkwetana ħafna x'wara kollox aħna tħares madwarek aħna kollha il-mexxejja tagħna, in-nies li ħajkunu timexxu l-pajjiż u mhux qed ikollna eżempju tajjeb. Il-fatt li inti qed tinvesti f'xi ħaġa u qed tipprova tkabbar xi ħaġa billi teqret xi ħaġa oħra mhuwiex ħaġa sostenibbli. Għalfejn għandek tmies u diżat area, hemm ħafna aktar areas f'Malta illi ovvjament tista' tiżviluppahom, tista' tibni fihom li ġa kienu ntmessew qabel. Għandna ħafna mistoqsijiet għax aħna we're left in the dark u ma nafux eżatt se jiġri. It-tieni ħaġa li l-università li ħadd inbena fuq l-OTZ tipo we worried about the environment. Ma nistgħux nieħdu pożizzjoni ċara għal raġuni li l-istudent inżamm fidherla rigward din il-kwestjoni. Rigward concerns li għandna huma li jkun hawn poaching ta' lecturers mill-Università ta' Malta għal istituzzjonijiet oħra li jinħolqu żewġ universitajiet li jkunu average, ġifieri m'għandekx università waħda tajba u ma jseknek fis-sens ta' kompetizzjoni.